F'analiżi li għamlet tal-korporazzjoni Ena Malta, l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's qalet illi din il-korporazzjoni din is-sena biss mistennija tagħmel telf ta' 60 miljun euro. Fuq din il-bażi Standard & Poor's żammet l-opinjoni tagħha dwar l-Ena Malta f'livell negattiv. Standard & Poor's tikkritika l-fatt li l-Ena Malta hija l-kollox dipendenti fuq iż-żejt biex tiġġenera l-enerġija u għalhekk hija esposta ċaqliq fil-prezzijiet internazzjonali. Fl-istess ħin li ddikjarat li pajjiżna għandu tariffi tal-enerġija li huma għolja ħafna, l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu qalet li l-Ena Malta hija f'pożizzjoni finanzjarja vulnerabbli. L-istess aġenzija qalet li iktar żidiet fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma jistgħu jkunu ta' riskju għall-ekonomija ta' pajjiżna. Standard & Poor's tgħid li hija konxja li l-Gvern qal li se jkun qed jagħmel tajjeb għal 25 miljun euro mit-telf li ser tagħmel din is-sena l-Ena Malta. Tisħaq iżda li din hija biss miżura temporanja illi ma tindirizzax b'mod kif suppost il-problema ta' nuqqas ta' profitti illi għandha il-korporazzjoni. Standard & Poor's iżdied li kien mistenni li l-Gvern jindirizza l-problema tad-dejn tal-Ena Malta fl-ewwel nofs ta' din is-sena, iżda dan ma sarx. Issa qed jintqal illi sa tmiem din is-sena l-Gvern mistenni jwaqqaf Special Purpose Vehicle biex isir ir-ristrutturar finanzjarju tal-Ena Malta, il-Standard & Poor's tgħid illi huwa tant meħtieġ. L-Ena Malta għandha dejn ta' iktar minn 600 miljun euro.